jistaqsi kull nhar ta' ġimgħa fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. Sostenituri tal-Partit Nazzjonalista jinsabu rrabjati għal mod kif fit-tnedija tal-kampanja elettorali tiegħu il-Partit Nazzjonalista lanqas wassal trasmissjoni għaliex ix-xandira bdiet il-ħin kollu taqta'. Fil-fatt fuq l-istazzjon televiżiv tiegħu il-Partit Nazzjonalista kellu jaqta' d-diskors tal-kap u xandar teleshopping. Id-diskors tal-kap inqata' f'nofsu ħesrem filwaqt li ta' mezzola u kelliem oħra xandar imma ħafna drabi bl-iskossi fejn ix-xandira bdiet taqta' u terġa' tiġi għal ftit momenti u terġa' taqta'. Sostenituri u segwaċi tal-Midja Nazzjonalista lmentaw u ħarġu r-rabja tagħhom fejn sostnew li dan mhux il-mod kif il-Partit Nazzjonalista inidi kampanja elettorali għall-elezzjonijiet li ġejjin. Xi ħadd kiteb min irid imexxi lil Malta lanqas kapaċi jagħmlu sawnsura. Dan filwaqt li oħra kitbet not a word I can listen to, mela no one does a sound check staqsiet. Kumment ieħor staqsa fejn qed imorru l-flus li tiġbor il-Partit Nazzjonalista li qalet imorru għall-apparat ġdid fil-mida tiegħu. Fl-aħħar ġimgħat l-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil sostna li l-istazzjonijiet politiċi għandhom jalqu.